Wara żjara fil-monti ta' Birkirkara l-ġimgħa li għaddiet fejn Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn it-talb, it-tnejn filgħodu l-Prim Ministru żar il-monti tal-Mosta. Akkumpanjat mill-Viċi Kap Simon Busuttil f'kummenti mal-midja l-Prim Ministru qal illi ħafna Maltin qed jattendu f'dawn il-montijiet u tal-impressjoni li qiegħed isir ħafna negozju. U kif kontu magħna stajtu tindunaw li il-poplu Malti jattendi għalihom da swieq għaw attività ekonomika li hija ta' ċertu importanza. Iżda kummenti li One News ħal mingħand il-bejjija fil-monti tal-Mosta jagħtu stampa għal kollox differenti. Mhux bħal qabel nixtiequ li l-biżniess ikun aħjar għax bħalissa ħażin ħafna. Sena kien diżastru qabel il-miliet, diżastru kbir. Ma ġifieri n-nies jaħsbuha biex jixtru xi. Qegħdin jaħsbuha ħafna biex jixtru. Kulħadd jipprova jgħaddi l-inqas li jista'. Aħna ħwejjeġ inbijaw, jgħaddu mingħajrhom, igergru anke tal-ħaxix u tal-grocer. U x'taħseb li hemm bżonn biex ikun hemm ftit Flus fl-idej, flus fl-idej. Ġifieri tħoss mill-esperjenza tiegħek hawnhekk li flus f'idej naqsu. Mela ħafna. Għax qabel kienet tiġi waħda tgħidlek ġibu hekk kien kebbu. Speċi tieħdu għax għandha l-flus f'idejha. Illum jifluħ ħafna drabi l-oġġett. Sejr ħażin? Ma kif pereżempju ġibu il-materjal, ġibu l-konsenju ma jmorrux kollha, pereżempju kif qabel ma żmien forsi xhur. Qabel kont iġġib ix-xogħol pereżempju u tbijaw. Issa bil-mod biex fin biex bih ix-xogħol. U oħrajn għalluna pereżempju li n-nies qed jaħsbu aktar, mhux jaqbdu jixtru, taraw intom. Qabel kien jaraw xi ħaġa, jixtruha mal-ewwel, issa jew nerġa' ngħaddi dum jaħsbuha. Mhux idna ħafna li m'hawnx bejħ. Imma kif rajt naqqis ġifieri kbir? Naqis kbir. Naqis kbir. U n-nies ġifieri. Ġibu x-xogħol ma nbijawx. Trid tbijgħu bix-xejn. Binqas billi xajnih. Ġaraw meta n-nies jgħidu li m'hawnx biżżejjed flus f'idej biex in-nies jaqbdu jixtru jew vera? Vera. Fil-waqt li l-bejjija kienu qegħdin isostnu li tnaqqis tal-flus fl-idejn qed jesperjenzawh b'mod ċar ta' kuljum, il-Prim Ministru tax jifhem li l-Gvern imexxi minnu ħalla ħafna aktar flus fl-idejn. Tinfakkar illi f'dal 5 snin, 6 snin, il-Gvern f'diversi okkażjonijiet naqqas il-pis tat-taxxa fuq il-dħul tal-ħaddiema tagħna. Intant, iż-żjara tal-Prim Ministru kienet iddominata minn qatta tal-bit li n-nies li jiltaqgħu ma' Lorenz Gonzi bdew jagħmlu. Fost l-oħrajn, il-bejja nfushom li talbu lill-Prim Ministru biex jagħmel il-wiċċ ta' triq tal-Monti illi kif seta' jara kull min kien fuq il-post partijiet minna huma perikolużi ħafna. Spikkaw ukoll diversi partitarji nazzjonalisti li ħeġġew lil Lorenz Gonzi biex dan jerġa' jtellel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Kemm għamiltilna ġejt fil-pajjiż, grazzi. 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 Ejja, Dr. Lorenz, fejn qiegħed, Prim Ministru. Għandilek senti, l-kalkara nivvota. Il-kalkara, Jura, all right, tal-assew sellimlu l-prim. Mela, ħajġibni vera. Mela. Moment ieħor li spikka kien dak meta l-Viċi Kap Simon Busuttil qal lil Lorenz Gonzi li huwa diġà kien żar il-Monti tal-Mosta bħala parti mill-kampanja tiegħu għal Viċi Kap, xi ħaġa li Lorenz Gonzi bl-ebda mod ma seta' jifhem. Għamilta. Tal-Viċi Kap. Jew tal-Parlament Ewropew. Tal-Viċi Kap ġejt. Ma għandek xi voti.